Il-kaptan tal-vapur El-Ħibluwan qed jinsisti li l-immigranti li kienu abbord il-vapur ordnawlu huma biex idawru r-rotta lejn l-Ewropa u li fin-nuqqas ta' dan kienu se jikkommettu suwiċidju. Huwa qal li jekk kif kien se jdawwar ir-rotta lejn il-Libja, numru ta' immigranti bdew iħabtu mal-kabina tiegħu fejn kien hemm ukoll l-ekwipaġġ. Dan ħareġ hekk kif it-tlieta filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni ta' tliet żgħażagħ mill-Ginea li għad għandhom 15, 16 u 19-il sena fejn dawn qegħdin jiġu akkużati li ħatfu bastiment fl-ibħra territorjali ta' Malta u li jagħmlu ħsara u għeddew li weġġaw lil dawk preżenti. Huma ġew akkużati wkoll li ħatfu l-bastiment bil-forza, arrestaw u żammew kontra r-rida tiegħu l-ekwipaġġ tal-bastiment, li bidlu r-rotta tal-bastiment u ikkawżaw biża' li se tintuża vjolenza kontra l-ekwipaġġ fost oħrajn. Quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja ismih seħħ fawra mimlija persuni, fosthom rappreżentanti tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, rappreżentanti tal-Forzi Armati ta' Malta u l-avukati Malcolm Mifsud, Neil Falzon u Gianluca Ciappitta li qed jidhru għall-akkużati. Il-qorti ddeċidiet li tisma' x-xhieda kollha fil-jum ta' tlieta u fil-fatt wara waqfa ta' ftit aktar minn siegħa għall-ikel il-każ kompla jinstema' wara nofsinhar. Waqt ix-xhieda kien konfermat li l-immigranti abbord dan il-bastiment ma kinux armati u allura tkompli tisfaxxa t-teorija li l-vapur inħataf. Dakinhar li seħħ dal-każ il-Gvern Malti kien iddeċieda li jdaħħal lil dawn l-immigranti f'pajjiżna.